min jaf kif beda Halloween Malta jassoċċaw ħmija jessaċ għax il-Halloween hija l-festa tax-xita għandaw l-events li din isiru bil-quddies għas-sewda fihom. U semmek ma bdejtx nagħti każ, però mbagħad l-attakki personali. Daw saru jafu fejn noqgħod pratikament. Tasal id-dar isib il-kurun imdedlim mal-bib, santi fil-letterbox, però kull sena beda jiġi l-attakk iktar jigrava. Jekk ħadd tipprova timpika miegħi tispara li trid biex toqqafni mbagħad. Imbagħad ħansemmiha illum il-lukanda magħluqa jiġifieri. Kienet il-Galaxy Hotel, illum waqgħet jiġifieri, però din kienet mibnija fuq il-barracks tal-Ingliżi. Kien l-ewwel darba li ħdimt ngħid f'ċertu ġurnata tax-xahar. U nisma' il-lift tal-blokkata fuq il-lemin tiegħi jagħmel il-ħoss jingħala u beda tiela fuq. Niżel dal-lift infetaħ, imma soltu minħabba li l-lift ma kienx il-bottom reception, kont nisma' n-nies nieżlin minnu u l-ħoss tal-luggage ta' fitti meta l-luggage jagħmel dak l-iskos jagħmel dak il-ħoss. Imma diexa kesħa li blukjatni li ġifieri jisni rritnajat u ma nistax. Daħlet fiha sens ta' biża' kbir. U meta ngħidlek biża' kbir, naħseb il-kelma hija twerwir fil-verità. U mal-biżna l-Knisja ta' Burmarrad biex niftehmu fejn hemm dak il-Garden Center il-kbir, hemmhekk hemm stage tal-linja. Għalli jaraħ dak ix-xieħ fuq l-istage għalli x'inhu jagħmel hemm. U saq naqra għalli tħares fuq wara qed ġara. Għalli u jħares fil-mera, tlu dak minnu. U ksaħna jekk il-fatt bħal-issara. Spajki tal-assuf ftit sufli għandi midi.